tfassa ħafna, taqta l-ħbib, taqta l-ħruġ, taqta kollox. Tkun għandek tifla, tkun trid minn rabbi lilek. Din hija l-esperjenza ta' mara li llum għandha 29 sena, iżda li nqabdet ilha meta kellha biss 16-il sena u nofs. Tgħidilna x'kienu l-ewwel ħsibijiet tagħha meta saret taf li kien se jkollha tarbija. Ma ġibt il-ġenituri tiegħi kif ħajuħdu għax kont qed żgħira 16 u nofs. Din il-mara kienet ix-xurtjata biżżejjed li sabet għajnuna mingħand il-familja tagħha. Fi kliema waħida ta' 16-il sena ma kienx jirnexxilha trabbi lit-tarbija tagħha. Idem l-ħsibt il-ġenituri u l-ħuti biex ma kontx kapaċi żgur. Din hija biss waħda mill-esperjenzi li għaddu minnha ħafna tfajliet oħra f'Malta li jsiru ommijiet ta' età żgħira. Min informazzjoni mogħtija mid-Dipartiment tas-Saħħa lil ġurnal Kulħadd jirriżulta li fl-aħħar 7 snin 337 tfajla ta' 16-il sena jew inqas kellhom tarbija. Minnhom 33 tfajla medja ta' 5 kull sena taw ħajja lil tarbija meta kellhom inqas minn 15-il sena. 79 tfajl oħra medja ta' 11 kull sena kellhom biss 15-il sena meta kellhom tarbija. 225 tfajl oħra medja ta' 32 kull sena ta' 16-il sena kellhom tarbija. F'kummenti ma' One News il-kap tal-Geo Clinic Filip Karabott qal li minn dawk it-tfajliet li jirrikorru f'din il-klinika ħafna minnhom wara li jkollhom tarbija xorta ma jeħdux prekawzjonijiet u jibqgħu ma jużawx kontraċettivi.